Tnida kors ta' baċċelerat tal-infermiera biex jispeċjalizzaw fil-kura tal-anzjani. Dam kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u Residenza San Vincenz de Paul bil-professur Joseph Cacciattolo, prorettur fl-Università, jispjega kif il-kura qed issir dejjem iktar speċjalizzata u l-kunċett li l-klijent huwa ċ-ċentru tat-tim kull ma jmur qed jissaħħaħ. Fil-fatt, il-professur Anthony Sherry spiega kif huwa dan li wassal għal ħtieġa li jsir dan il-kors. Daħassejna ħtieġa mħabba l-fatt li nafu li fil-maġġoranza tagħhom in-nurses jaħdmu mal-anzjani f'kull settur, għalhekk importanti kemm jista' jkun li noffru opportunità lin-nurses, lill-infermiera kollha li jaħdmu f'setturi differenti. Dan il-kors part-time fil-għaxija li permezz tiegħu infermieri għandhom il-possibilità li jollu livell ta' kwalifika li diġà għandhom ikopri aspetti preventivi, mediċi, riabilitattivi u paljattivi tal-kura, firxa ta' ambjenti li jinkludu l-komunità, l-isptar u sitwazzjonijiet fuq tul ta' żmien. Natalia Borċ, infermiera li taħdem ġol istess residenza tal-anzjani, tkellmet dwar l-importanza ta' tagħlim kontinwu. Bis-saħħa dan il-kors, dak li jkun se jkun jista' jżomm ruħu up to date mal-studju ġodda li qegħdin joħorġu rigward dan il-qasam, bħal pereżempju dimensja, diabete fl-anzjani, l-importanza ta' nutrizzjoni fl-anzjani, biex bekk aħna dejjem nagħtu l-aħjar trattament għal residenti tagħna. Is-segretarju parlamentari responsabbli mill-qasam tal-anzjani Anthony Agius De Celis qal li l-Residenza San Vincenz se tkun qed tappoġġja infermiera minn tagħha biex jagħmlu dan il-kors. Spiċċa żmien li nkunu dilettanti imma rridu nkunu professjonali. Deħlin fl-era fejn hija imlaqma the age of the aging, fejn ħajkonna l-ikbar ċank ta' 60 plus li huma anzjani u d-dinja qatt ma esperjenzata din u allura rridu nkunu imħarġa u lesti u preparati biex nagħtu l-aqwa servizz lil din il-popolazzjoni, din il-parti mill-popolazzjoni li tant ta' servizz lilna. Il-Ministru Michael Falzon tkellem dwar kif dan il-kors u parti minn kullanat inizjattivi fosthom irrefera għal fatt li Residenza ta' San Vincenz de Paul se tkompli tgawdi minn bosta proġetti ta' rinnovar u tiġdid.